L-awkom il-ġdijt fil-program TVAM uħna ser inkomplu bid-diskussjonijiet tagħna miegħi fuq sufan inaqdet Sara Pulis mill-MFSA. L-għodwa tajba Sara. L-għodwa tajba. Kif aħna? Tajba, grazzi. Mela, dal-għodu miegħek ser inkunu qed nitkellmu dwar dak li jissejjaħ Sustainable Finance kif ukoll Green Washing. Issa ovvjament biex nifhmu aktar il-kuntest tad-diskussjoni ħa nitolbok tispjega iż-żewġ termini. Right, mela, kulħadd. Ħanibdew minn Sustainable Finance. Mela, kulħadd jixtieq jgħix f'dinja li hija ekonomikament, soċjalment u ambjentalment aħjar. Żgur li kulħadd jixtieq għadik, ma kif jgħid il-Malti bla flus la tagħna u lanqas dbus. Il-kunċett ta' Sustainable Finance jirrikjedi illi jindiretta flus investimenti ta' nies lejn kumpaniji illi fil-proċessi tagħhom iħallu impatt pożittiv fuq dawn it-tliet areas, jiġifieri ħallu impatt pożittiv fuq id-dinja mill-lat ambjentali, soċjali u ekonomiku. Dak huwa bażikament il-kunċett ta' Sustainable Finance, jiġifieri li ninstradaw il-flus lejn dawn it-tip ta' kumpaniji, flus li n-nies ridu jinvestu, so flus ta' nies illi lesti għandhom flus zejda u jixtuqu jinvestu. Issa, meta ngħidu ħallu impatt pożittiv fuq id-dinja tagħna, x'tip ta' impatt qed nitkellmu fuq? Min-naħa ta' ambjent, min-naħa soċjali u min-naħa ekonomiku. Dawn il-famużi terminoloġi li smajna bih li ESG, l-Environmental, Social and Governance Aspect. So dawn huma kumpaniji li jippromovu miżuri li jiħduħsib l-ambjent min-naħa ta' climate change, niħduħsib il-baħar, niħduħsib il-flora u l-fawna, etc. etc. Min-naħa soċjali li pereżempju dawn il-kumpaniji ma jimpjegawx attivitajiet li jħadmu jisfrojtaw il-ħaddiema tagħhom, pereżempju għax dak huwa soċjalment mhux tajjeb. U min-naħa ta' ekonomija, fis-sens li kollhom governanza tajba, għaliex hekk ikunu kumpaniji li jkun iktar b'saħħithom u jikkontribwixxu lejn l-ekonomija. Issa, fl-aspett ambjentali, bħal ma nafu nużaw ħafna l-kelma green, li hija simbolu li huwa favur l-ambjent. Mela, biex kumpanija tuża l-kelma green u tista' tgħid illi qed todopera prodott servizzi u todopera proċessi illi huma favur l-ambjent, hemm set ta' regoli fl-Unjoni Ewropea li trid taderixxi magħhom. Jekk kumpanija qed taderixxi ma' dawn ir-regolamenti, mela hi tista' timmanifesta ruħha u toffri investiment fija, jiġifieri toffri lilha nifsha għall-investiment bħala kumpanija green. So, jekk din il-kumpanija qed toħroġ pereżempju bond jew xer. Tista' tgħid illi dik hija green, però trid taderixxi ma' dawn ir-regolamenti. U hawnhekk joħroġ l-element ta' greenwashing u l-periklu nistgħu ngħidu ta' greenwashing. Ovvjament il-kumpaniji jridu jattiraw il-flus tal-investituri lejhom. U bħalma nafu ħafna nies għandhom għall-qalbhom il-kif qatt qabel l-ambjent. So bla ma trid jekk inti jekk inti trid għandek flus għall-investiment u hemm kumpanija tgħidlek isma' jiena green, jiena għandi l-proċessi tiegħi li jagħmlu ġid tal-ambjent u ma jħassrux l-ambjent, inti mingħajr ma tidħa tħossok attirat. Issa jekk fil-verità dik il-kumpanija ma tkunx qed taderixxi ma' dawk ir-regolamenti u fil-verità tadopera proċessi illi jew ma jagħmlux impatt daqshekk pożittiv fuq l-ambjent jew addirittura jmorru kontra l-ambjent. Mela dik il-kumpanija qed ma ċettejt il-verità biex tattira l-investiment. Mela qed tuża qed tagħmel pratika ta' greenwashing. Ġifieri qed bil-Malti litteralment qed taħsilhom qed tbajjadhom bl-aħdar. Ġifieri qed tagħti identità ta' ħaġa li hija favur l-ambjent meta fil-fatt mhijiex. U hemmhekk huwa il-periklu għaliex inti klijenti u nies li vera ġenwinament jixtiequ jinvestu f'kumpanija, f'bond, f'entità li qed tagħmel ġid tal-ambjent fil-verità ma tkunx għax tiġi żgwidata ġieli anke mill-isem tal-prodott, pereżempju, biex kumpanija tgħid illi dan huwa green bond jew li din qed toħroġ eko jew il-fund li tinvesti fih huwa eko fund, juża l-kelma eko, irid jimxi ma' dawk il-kriterji. Jiġifieri għax inkella ma jkunx fil-verità qed jimxi qed joffri dak is-servizzu qed jagħmel dawk il-proċessi biex iħajjar investimenti mingħand nies li jixtiequ li jikkontribwixxu anke bl-investimenti tagħhom lejn dinja aħjar ambjentalment. Issa
jekk persuna tiddeċiedi li tinvesti f'dawn it-tip ta' kumpani li qed jimbuttaw it-tibdil fl-ambjent, kif ser tkun taf, kif ser taċċerta ruħha li dik il-kumpanija hija vera green u mhux sempliċiment qed tagħmel qed tuża terminu ta' greenwashing. Tajjeb, mela, mistoqsija importanti ħafna. Mela, inti meta klient ħajmur jixtri prodott, ħajuża intermedjarju jew ħajuża xi ħadd biex jixtrilu intermedjarju biex jixtrilu l-prodott fis-suq. Importanti li min jipprov di servizz tal-investiment, il-klient jistaqsih għalfej dan il-prodott qed jissejjaħ green, għalfej dan il-font jismu Ecofund, per eżempju, għalfejn qed jimmanifesta ruħu bħala sostenibbli, kelma oħra li ġieli tintuża, sustainable. X'inhu għall-abbażi ta' xi qed jgħidlek u min qed joffrilek is-servizz li tiċċekkja u jispjegalek. Issa, min joħroġ dawn it-tip ta' ġifieri l-bejjieħ għandu l-obbligu li jispjegalek għalfejn, għalfejn abbażi ta' xiex qed dak il-prodott dik il-kumpanija li qed toħroġ dawk l-istrumenti finanzjari, dawk il-bonds, shares, eċetera, qed tissejjaħhom green jew sustainable. U anke r-riklami li tagħmel il-kumpanija stess. Inti tista' tara riklam ta' kumpanija fuq it-television tajt li hija sustainable, green u hekk, u fetta tmur fil-verità tara l-proċessi tagħha fil-verità. Tista' ma tkunx. So importanti li jsiru ċertu aċċertamenti u ċertu checks. Minnaħa tal-klient dak li iktar li jista' jagħmel, li jiżgura ruħu kemm jista' jkun illi jġib biżejjed informazzjoni anke abbażi ta' ċertu dikjarazzjonijiet illi min joħroġ il-prodott, ġifieri l-kumpanija li toħroġ il-prodott fil-prospektus li tagħmel huwa dokument ta' informazzjoni li tagħti lill-klijenti biex dawn jinfurmaw ruħhom fuq il-prodott finanzjarju li ħajġu. Hemm bżonn li jsiru ċertu disclosures, ċertu spjegazzjonijiet. Dawk iridu jiġu mifmuin, jiġifieri jekk inti l-klijent ħadd ixtri prodott qed taqra prospektus jew minn tixtri. U minn tixtri tifhem. Importanti li tistaqsi. Ġifieri u għandu l-obbligu li jispjega d-dettall ta' dak li qed tipprova twassal il-kumpanija. Eżatt, dik dejjem mhux f'dan il-kuntest biss ta' sustainable finance u prodotti li huma sostenibbli. Dejjem meta inti tmur tixtri prodott finanzjarju, inti dejjem trid tkun ċerta li fimt kollox. Jekk ma fimx trid tibqa' tistaqsi sakemm tifhem. Il-provditur tas-servizz huwa fl-obbligu li jispjegalek sakemm inti tifhem. Jiġifieri m'hemmx mistħija f'dawn l-affarijiet, wara kollox l-flus li tkun faddal tajtek kollha għad tinvesti. So importanti li inti tifhem u tkun komda bl-investiment li tkun se tagħmel. Għalfejn qed jinħass dan il-bżonn li nagħtu aktar informazzjoni hemm barra lill-pubbliku? Ma nafx qed taraw aktar nies jirrikorru għal dawn it-tip ta' investimenti? L-obbligu li inti tafda u tagħti l-informazzjoni fuq dejjem mhux fuq dawn l-investimenti biss. Dawn l-investimenti huma relattivament ġodda. U hemm ċertu kriterju, ċertu regolamentazzjoni madwarhom għaliex huma jishom iktar speċjalizzati anke minħabba l-fatt li qed jgħidu li huma tajbin għall-ambjent, tajbin għall-ekonomija, tajbin soċjalment. So inti meta inti jkollok xi ħadd li qed jagħmel ċertu dikjarazzjonijiet, importanti li dawk id-dikjarazzjonijiet huma bbekkjati bil-fatti. Ħalli inti l-klijent dejjem jixtri dak li u jixtieq li għandu f'moħħu. Min ikollu ċertu queries jista' jagħmel kuntatt magħkom mela MFSM? Mela, aħna għandna l-free phone u għandna l-website tagħna www.mfsa.mt. Jista' jikkuntattjana via l-website ukoll u aħna konna diffikultajiet nistgħu nirrispondu għal mistoqsijiet li jkollhom in-nies bil-qalb kollha. Sara, grazzi ħafna dal-għodu illi għaddejt ilna din l-informazzjoni u sintendi wkoll inħeġġu n-nies illi min jixtieq aktar informazzjoni wkoll jagħmel kuntatt magħkom mal-MFSA.